Mal-450 tifel u tifla f'pajjiżna ma jgħixux mal-familja naturali tagħhom u minflok jinsabu fil-fostering jew fid-djar residenzjali. Fid-dawl ta' dan, bid-dħul fis-seħħ tal-liġi l-ġdida tat-Tfal f'Jannar li ġej, l-awtoritajiet rispettivi qed jittamaw li jiżdiedu l-adozzjonijiet lokali. Fost dawk li jaħdmu bla qiegħda ma' dawn it-tfal biex jassiguraw li jkunu protetti u siguri, hemm il-professjonisti fih dan il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien soċjali li issa għandhom uffiċini ġodda u aktar moderni minn fejn joperaw f'Santa Venera. Waqt l-inawgurazzjoni tal-uffiċini l-ġodda, il-manager tas-Servizzi tal-Ħarsien tat-Tfal, Steve Libreri, tkellem dwar is-servizzi speċjalizzati offruti mill-Fondazzjoni bis-sem ta' social workers, psikologi u kriminologi li jnaqdu flimkien biex fi proċess delikat jifmu l-eruq tal-problemi u jgħinu l-tfal u l-familji jiżviluppaw il-kuraġġ biex jaħdmu fuqhom. Dan il-premises li qegħdin naraw llum huma biss il-hub ta' child protection. Imma aħna fil-verità nippruvaw nibranċaw kemm nifilħu għax nemmnu illi l-familji li qegħdin ngħinu jistgħu verament jimxu l-qudiem jekk sinċerament ikollhom għajnuna ta' professjonisti differenti li qed jiġu flimkien b'mod orkestrat ħalli ngħinuhom il-qudiem. Biex it-tfal jispiċċaw f'din il-binja, iridu jew ikunu esperjenzaw jew inkella jinsabu f'riskju ta' xi abbuż. Naraw għalfejn qed jiġri dan l-abbuż, naraw x'inhija n-natura ta' dan l-abbuż, naraw x'inhija d-dinamika u kif qed jiġri u f'liema ċirkustanzi li jiġru flimkien ma' dik il-familja kif diġà spjegajt inkunu nistgħu neżaminaw ftit jisu b'mod xjentifiku b'mod professjonali kif nistgħu anke neliminaw it-triggers u neliminaw anke il-funzjoni ta' dak l-abbuż u nirreplacjawh b'soluzzjonijiet differenti li huma aktar appropriate. Il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon ħares il-qudiem lejn it-dħul fis-seħħ tal-liġi l-ġdida tat-tfal u fakkar li din kienet ilha snin biex tiġi implementata. Iżda fl-aħħar se titwettaq. Insibha ftit diffiċli li għandna madwar 480 tifel u tifla illi mhumiex jgħixu fil-familja naturali u mbagħad għandna numru daqshekk baxx ta' adozzjonijiet lokali. Jiena nħares il-qudiem li anke tibdil li hemm fl-istess liġi jista' jwassal għal iktar adozzjonijiet ta' tfal jibqgħu f'pajjiżna stess ma' familji Maltin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.